Nasib waħda mill-iktar experiences bieħ tagħna ikelli ngħid nippreparaw għall-ewwel EP tagħna. L-ħriġna sempliċità, ovvjament kien imiss li noħorġu iktar songs. Dak iż-żmien konna rekordjajna EP ta' 5 songs. Ftit wara, f'xi xahrejn wara konna ħriġna Dak li Maħna l-pjan qatt ma kien li nagħmlu song waħda. Pjanajna ħafna songs. Nibqgħu nirreleasejaw minnhom matul is-sena. U dejjem xtaqna jisu album. Xemxu xita dejjem ħriġnija biex Biex ngħidu aħna ħorġu another one fis-sajf. Fil-kamra ġej mill-musbih, id-dinja tara balun it-triq. U xemx torqos imma jidherx, fux tajda oħra biex tikxef l-art missil. Fil-verità dik naħseb kienet l-iktar song li tatna l-ikbar push matul dik is-sena ġbira f'parti sempliċi. Mhix hekk. Mbagħad xemxrida jisa għamlet xogħla tajjeb bħala timbru fis-sajf. Jgħadni niftakar l-ammont ta' rehearsals li konna minna fuq l-EP naħseb għall-launch tal-EP naħseb. Għadik tiftakar sil. Konna qed niltaqgħu bl-għaddaċ. Tant kemm konna jina niltaqgħu li mbagħad l-aħħar ir-rehearsal just konna qed niġbgħu nbaqgħuha ma nafx. Jien niftakar li inti kint qed tistudja dak iż-żmien. U dejjem isma' x'għandi hekk. Imma kont ovvjament. Ma wasalna. Wasalna. Aħna jien niftakarna fil-kamra ta' wara, qabel ħanet hello. Jien kien sammu. Kienna ħammutu kienna. Main Stage Beer Fest, tiftakruh, it-traffic saħħat tajt.